Saħam istiem ilu il-Ministru tal-Pulizija għalilna li qed jagħti l-aqwa riżorsi possibbli lill-korp. Illum, 5 wara, huma l-Pulizija nfushom li qed jinsistu li s-sitwazzjoni fih dan il-korp qatt ma kienet daqshekk iddisperata. Ħajżdiet l-ammont u jekk ħajżdiet meta u għandek idea kemm ħajżdiet in-numru ta' pulizija. Kontinwament qed naraw illi fl-entitajiet li jeħdosu fis-sigurtà ta' pajjiżna naraw illi ntuhom aktar riżorsi possibbli. Iżda fi stqarrija maħruġa l-ħamis kienet l-Unjen tal-Pulizija li waqgħet dan id-diskors sabieħ tal-Ministru Byron Camilleri. Blunjen tisħaq illi tinsab iddiżappuntata ferm illi l-Gvern mhux lest li jtejjeb is-sitwazzjoni tal-Pulizija fil-waqt illi fakret kif fl-aħħar 18-il xahar telqu mill-korp il fuq minn 300 uffiċjal. Kien propju għalhekk illi l-Unjen tal-Pulizija ħarġet direttivi ġodda u mill-ewwel ta' Lulju apparti d-direttivi diġà fisseħħ, il-membri tagħha se jkunu qed jieħdu l-azzjoni diretta bit-tama li l-Gvern jibda jisma' l-karbit tagħhom u mhux jibqa' jinjorhom. Mill-ġimgħa, l-uffiċjali tal-Pulizija tkunu mħeġġa jilbsu l-baseball cap tal-Pulizija, jilbsu t-t-shirt tal-Pulizija għadmirijiet kollha minn barra dawk tal-qorti u tribunal. Ma jagħmlux fixed duties mal-barriers fil-festi u avvenimenti oħra u jaċċettaw biss rapporti li jseħħu fid-distrett fejn ikunu xogħol huma. F'każi ta' dixxiplina interna meta mitkellma mill-professional standards qed jingħataw direttiva biex ma jwieġbu għall-ebda domanda. Nam fil-waqt illi ma jagħtux statements meta mitluba mis-superjuri tagħhom. Direttivi oħra l-Pulizija jinkludu li ma jiġbru ebda applikazzjoni li għandha x'taqsam ma' service.gov. Ma jiċċarġjaw xamir tal-Pulizija fid-djar tagħhom u meta jispiċċaw mix-xogħol ma jwieġbu għall-ebda email jew messaġġ fuq Facebook b'rabta max-xogħol. Ma jiċċekjawx rapporti online, ma jdaħlux rapporti li jkunu rċevew permezz ta' email u jinjoraw għal kollox tal-bit ta' kwota ta' ċitazzjonijiet mis-superjuri tagħhom. L-Unjen insistiet li l-uffiċjal tal-Pulizija mhumiex robots li jitħadmu fuq Excel sheet. Għaliex l-uffiċjali tal-Pulizija huma umani wkoll. Huwa propju għalhekk li qed jiġu ordnati dawn id-direttivi f'appell ċar lill-Gvern biex jibda jisma' il-karbit tagħhom.